Riżultati ieħor inkwetanti ferm għal Malta kif il-Gvern Laburista kompla jniżżel il-pajjiżna fl-indiċi tal-libertà tal-medja. Fil-WordPress Freedom Index għal din is-sena pajjiżna spiċċa fl-84 post. Dan ifisser li f'sena l-Gvern ta' qabela niżżel lil Malta 6 postijiet, e kif is-sena li għaddiet klassifikajna fit-78 post li diġà kien riżultat ħażin. Dan ifisser li mill-2012 l-hawn il-Gvern niżżel lil Malta 26 post f'dan l-indiċi tant importanti. L-organizzazzjoni Reporters Without Borders li publikat dan l-indiċi għalet li sissa f'Malta l-Gvern għadu ma implementax rekomandazzjonijiet illi ħarġu mill-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Reporters Without Borders qalet li l-Gvern Laburista jinfluwenza b'mod qawwi x-xandir pubbliku ta' pajjiżna filwaqt li juża reklamar pubbliku sabiex iwassal il-messaġġ tiegħu, xi ħaġa inkwetanti ferm li l-Partit Nazzjonalista ilu tant jisħaq fuqha. L-organizzazzjoni qalet ukoll li f'Malta l-ġurnalisti għadhom vittmi tal-isleb filwaqt li l-oqsma legali li jiddefendu lil ġurnalisti ma jippermettulhomx li dawn verament jeżerċitaw id-drittijiet tagħhom. Intant fl-okkażjoni tal-ġurnata dedikata lill-libertà tal-medja, l-Istitut Malti tal-Ġurnalisti appella lill-Gvern Malti sabiex b'mod tanġibbli joħloq ambjent fejn il-ġurnalisti jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom sabiex jissalvagwardjaw id-demokrazija. L-Istitut qal li l-Gvern Laburista għadu qed jirrifjuta r-rakkomandazzjonijiet tal-esperti illi ħatar huwa stess sabiex il-ġurnaliżmu jibda jiġi msaħħaħ anke fil-Kostituzzjoni tal-pajjiż. L-IGM irrefera għad-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela meta qal li l-ġurnaliżmu huwa raba pilastru tad-demokrazija u għalhekk jistenna li l-Gvern juża l-flus fejn verament hemm bżonnhom. Fis-sqarrija l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jitfadaw ukoll fuq kif il-Gvern għandu jindirizza problemi oħra li qed jimminaw il-ħidma tal-ġurnalisti fosthom lat li jirregola l-libertà tal-informazzjoni. Apparti li dan lat għandu bosta nuqqasijiet qed jintuża mill-awtoritajiet bil-mod kif iridu huma u għall-gwadan personali tagħhom.